L-erba' l-Gvern se jiffirma ftehim mal-Università ta' Queen Mary f'Londra biex f'Għawdex jinfetaħ Barts Medical School. Żvela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni fil-programm Times Talk. Il-Prim Ministru indika li dan il-ftehim se jiftaħ il-bieb għal rivoluzzjoni pożittiva fis-settur tas-saħħa li se twassal ukoll għal investiment ta' 200 miljun euro. Investiment li mhux biss se jitrasforma l-aħjar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex iżda jara wkoll l-użu mill-ġdid tal-Isptar San Luqa. Ħaġġib magħha investiment u f'pakkett ta' investiment ta' madwar 200 miljun illi permezz tiegħu ħajkonna sptar ġdid f'Għawdex u ħajkonna ħanirrikonvertu St. Luke's. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-ftehim se jkun kruċjali biex jibdew jissolvew ċerti problemi fil-qasam tas-saħħa li ilhom ikarkru snin twal. Fid-dibattitu l-Prim Ministru fisser kif is-saħħa huwa wkoll wieħed mill-oqsma ekonomiċi li qed iħares lihom il-Gvern. U bekk inkunu qegħdin insolvu il-problema tal-sodot iva fil-kuruduri imma fl-istess ħin naraw illi il-qasam tas-saħħa flimkien mal-qasam tal-edukazzjoni fil-waqt nissalvagwardjaw il-ħaddiema tal-Gvern u l-kundizzjonijiet tagħhom u nibqgħu nissalvagwardjaw is-saħħa b'xejn għax is-saħħa tibqa' b'xejn, ħajkonna investiment ġdid f'pajjiżna hekk inkabru għall-ekonomija. Iktar dettalji dwar dan l-investiment huma mistennija tul il-jum tal-erba'. Il-Barts Medical School hija kkunsidrata fost l-aqwa fid-dinja fl-oqsma tat-tagħlim tal-mediċina u d-dentistrija. Il-professjonisti fih dana jispeċjalizzaw ukoll fir-riċerka medika u hemm ukoll issib posta fost l-aqwa.